Il-budget jonqos milli jindirizza b'mod effettiv diversi sfidi ambjentali u dwar il-kostruzzjoni il-budget ma fih l-ebda ħiel ta' kif jista' jkun hemm mudell alternattiv. Dawn huma biss uħud mill-kummenti li għaddiet permezz ta' stqarrija il-Kummissjoni Ġustizzja u Paċi fih dan l-Arċidjoċesi ta' Malta bit-titlu Mument Kruċjali ta' Għażla. L-istqarrija qalet li l-Kummissjoni tfaħħar l-isforzi tal-Gvern bil-budget jipprovdi diversi għajnuniet, madankollu notat li dawk li jfittxu għażil lanqas biss issemmew fid-diskors tal-budget minkejja li studji riċenti juru li dan jaffaċċjaw il-faqar kif jibdew jgħixu ħajjithom f'Malta. Dwar l-ambjent, il-Knisja qalet li l-Gvern naqas milli jindirizza l-isfidi f'dan is-settur tant importanti bil-budget jonqos milli jindirizza l-impatt kbir fuq il-kwalità tal-ħajja. Il-Kummissjoni appellat biex mingħajr aktar dewmien tingħata priorità biex jinstabu modi alternattivi ta' trasport kif ukoll titrażżan il-ħela tal-ilma u l-enerġija. Il-Knisja qalet li lanqas mi konvinta mill-ħtieġa għall-aġenzija oħra biex tamministra l-investiment maħsub għal spazji miftuħa minħabba l-ispejjeż ġenerali li dawn l-aġenziji jinvolvu biex jitmexxew u jħallsu lill-impjegati tagħhom. Dwar il-governanza tajba ntqal il-Gvern għandu jmexxi b'eżempju u jnaqqas serjament in-numru eżorbitanti ta' direct orders u persuni ta' fiduċja. Il-Knisja qalet billi qalet li prattiċi bħal dawn mhux biss imorru kontra il-valuri ta' governanza tajba iżda jgħinu biex ikomplu jikkonfermaw il-perċezzjoni ta' sistema li mhijiex ġusta.